Tul dan l-aħħar xahar beda jiġi implementat proġett pilota li qed jara għalf ġdid jingħata lit-ton fl-irsiset tal-ħut blan ewlieni u li jitnaqqas għal kollox it-tniġġis fl-ibħra Maltin. Dan l-alf ġdid se jservi ta' għajnuna biex fil-waqt li jżomm il-kwalità fil-prodott tat-ton. Inaqqas it-tniġġis u dak li ħafna drabi jiġi referut bl-Ingliż bħala slime li joħroġ mill-irsiset tal-ħut. Fil-fatt dan il-proġett pilota beda mill-ewwel iħalli riżultati pożittivi, bir-riżultat finali se jkun jikkonfermat aktar tard din is-sena. L-espert fuq l-akwakultura Dr. Robert Vassallo Aġus spjega kif dan il-proġett se jkun qed iħalli l-frott. Hawn huwa rrefera għall-ewwel prova meta ngħata l-alf li saret bl-assistenza ta' Sustainable Kinetics, kumpanija Amerikana esperta fl-industrija tal-akwakultura fejn tipprovdi soluzzjonijiet sostenibbli għat tkabbir tal-ħut fl-irsiset. Qed nutilizzaw ikel immanufatturat minn barra li huwa magħmul speċifikament għat-ton ħalli nkunu nistgħu nużawh nagħlfu bih u dan ma jerħix żjud fil-baħar ta' madwarna allura nistgħu ngħidu li neliminaw il-problema tal-slime. Dan l-ikel fih ħafna sustanzi u fih in-nutrienti kollha meħtieġa biex it-ton jikber u jiżviluppa kif suppost qisu kieku kienet jiekol il-ħut, il-baitfish. Spjega kif dan it-tip ta' alf ma joħroġ minnu żjud jew tipi oħra ta' nutrienti li jniġsu il-baħar. Minkejja dan jipprovdi nutrienti aqwa għat-ton fejn huwa 4 darbiet aktar nutrittiv minn alf ieħor. Ħaġa li importanti nsemmu ħafna hija illi l-ikel immanufatturat huwa iżjed effiċjenti. Għandu jisu effiċenza ta' 4 darbiet iktar minn meta jintalef il-baitfish. Allura nkunu nigwadanjaw ħafna vantaġġi pożittivi biex il-farms ikunu jistgħu jimxu l-qudiem iktar mod sostenibbli u effiċjenti. L-alf jista' jinbidel skont il-bżonnijiet tat-ton kemm fatt ta' vitamini kif ukoll fatt ta' kura. Is-Segretarju Parlamentari għas-Sajd l-Akwakultura u l-Benesseri tal-Annimali, Alicia Buġejja Sajd, qalet kif il-Gvern jinsab kommess biex jinstabu soluzzjonijiet dejjiema sabiex tiġi assigurata s-sostenibilità tal-ibħra tal-Gżejjer Maltin u Għawċin. Ninsab ferm kuntenta li qegħdin naraw dan l-esperiment xjentifiku sabiex jiġi ttestjat alf ġdid tat-ton alf illi meta ġie ttestjat anke f'pajjiżi oħra ura li dan qed inaqqas l-ammont ta' żjud fl-ibħra tagħna.